Stennija kbira għaż-żjara tal-Papa Franġisku f'pajjiżna, partikolarment fost it-tfal. Fil-fatt li studenti minn skejjel differenti f'Malta u Għawdex ġew mistiedna sabiex jagħmlu espressjonijiet artistiċi li se jiġu ppreżentati lil-qdusija tiegħu mal-wasla tiegħu f'Malta. It-tlieta filgħodu 20 ta' tfal minn 60 skola differenti nġabru fil-kulleġġ missjonarju ta' San Pawl fir-Rabat sabiex jippreparaw għal din iż-żjara spiritwali. News tkellem ma' Father Ruben Gawci li qalilna li t-tema ta' dan kollu hija il-kol aħwa. Parti minn di riflessjoni hija kif aħna ngħixu il-koll bħal aħwa. U fil-fatt wara li riflettew ħafna studenti esprimew li nfushom b'mod artistiku u aħna wkoll illum qegħdin jinġabru dawn l-espressjonijiet illi juru daw ix-xewqat u l-ħolm tat-tfal u taż-żgħażagħ fl-iskejjel tal-Istat, tal-Knisja indipendenti kif ngħixu bħal aħwa, kif se ngħixu bħal aħwa fis-soċjetà Maltija llum. F'din l-attività t-tfal qalu kif dawn il-preparazzjonijiet raw kif il-Papa Franġisku jwassal il-messaġġ ta' ospitalità, ta' ferħ, ta' talb u anke dak ta' kontra l-mibeda. Il-miġġja ta' San Pawl f'pajjiżna wkoll issemmiet fid-diskussjonijiet li kellhom l-istudenti. Father Ruben Gawci qalilna wkoll kif din iż-żjara ġabet entużjażmu kbir. Ħadmu ħafna u llum qegħdin nippreżentawhom biex ukoll xi wħud minnhom se jkunu ppreżentati lill-Papa Franġisku biex kun jaff anke dan ix-xewqat u l-ħolm tat-tfal illum. Jiġifieri pparteċipaw madwar 60 skola bejn tal-Istat, indipendenti tal-Knisja u kienet esperjenza sabiħax għajmet ukoll ħafna entużjażmu biex fost l-affarijiet kollha li qegħdin isiru f'pajjiżna madwar id-dinja anke wkoll nippreparaw ruħna għal din miġġiefenza sabiħa.